pannelli jimbidlu, jimtimbidil il-konfigurazzjoni tagħhom skont il-ħin tal-ġurnata u skont il-pożizzjoni tax-xemx. Bl-iskop li f'ċerta ħinijiet nagħmlu massimizzaw il-ħasna tad-dawl mill-pannelli, ħinijiet oħrajn il-pannelli jitneħħaw kompletament biex il-pjanti jieħdu l-massimu tax-xemx fuqhom. Ħinijiet bil-lejl il-pannelli jimtinbidel l-għamla tagħhom, il-formazzjoni tagħhom biex tinġabar l-ilma tan-nida biex imbagħad jissaqgħu l-pjanti. U bekk għandek il-vantaġġ li l-bidwi qed idaħħal flus mill-pannelli, mid-dawl qed jiġi ġġenerat mill-pannelli. U qed idaħħal iżjed flus mill-pjanti għax il-pjanti qed jikbru iżjed permezz tal-pannelli milli kien jikbru jiklu mingħajr il-pannelli. Diġà għamilna prototype żgħir kien proġett ta' student. Minnaw ħanamlu implementazzjoni ikbar, jisu tul ta' 100 metru kubu biex ngħidu hekk. Ħan testijaw ċerta konfigurazzjoni tal-pannelli u ċerta mekkaniżmi biex naraw kif jaħdmu u minn hemm nibdew naraw kif nistgħu nispandu fuq biċċ ikbar mill-pajjiż biex ngħidu hekk.